عندي البروفيسور ارنولد كاسولا فور لين يلو دو تايبا نسلمكم سكوزان هاري تفتي تستنى تيكو فونديش تخلصي انت تليفون داك الامبورتان زوج افاريت اللي شتاقت ناتوالمنت نسأسي كو هاجا شتاقت كومنت مو جنرالي فول قادة بوليتكا وكيف تنتربرتا انتي انكا بالا كانديدات تا الالترناتيفة ديموكراتيكا و انكي سبوكس بيرسن تا دال بارتيت U anki naturalment dal-iżvilupp marbut ma l-kwistjoni ġonda li inti l-istituzzjonijiet Ewropej tafhom sew ukoll. Iva. Neħe, naturalment hija sitwazzjoni mwera l-Malta hija ħaġa li qed tamrilna wiċċna mal-Ewropa kollha mad-dinja kollha din il-kwistjoni ġifieri qed inrabbu fama aħna l-Maltin għax aħna ġa kellna kassa ta' frodi mal-Unjoni Ewropea ta' li jinvolvi kunsilliera u sindki u viċi sindki Maltin u anki wieħed għawċi. Kem nazjonalisti kif ukoll laburisti li jinsabu ħati mill-Olaf li defrawdaw kważi mit-telf Ewropej nietom il-sitta li huma din il-kawża jgħaddej quddiem il-qorti Maltija għalkemm tantx tissemax huwa fl-interess kemm tal-bien u tal-tiegħek li jżomm huwa kemm jista' l-istura x'tolqothom it-tnejn. Għandna kwistjoni ta' tnawwir morali fil-pajjiż li huwa riżultat kemm tal-arroganza li issa qed wasal fiha gvern. Tnawwir morali x'jiġifieri? Tnawwir morali, ma x'inti meta għandek dal kwistjonijiet kollha. L-ewwel nett jekk kienu veru li huma marbutin ma' flus, meta inti tara anki l-kwistjonijiet nazzjonali l-oħra, kwistjoni ta' St. Philips, il-kwistjoni tal-kuntratti tal-car parks, kollox marbut ma' li kuntratti li huma il-miljuni u isu l-affarijiet deċiżjonijiet politiċi u ma jridu jittieħdu malajr jew mhux malajr biex jitwettaq kuntratt li jitvolvi ċertu numru ta' flus. Tnawwir mo' morali li qed jiġi qed ngħid mill-arroganza tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern f'ċerti affarijiet qed juri verament insensività. Imma anke mill-populiżmu u l-opportunizmu tal-Labour Party li qed hemm biex pereżempju aħna nafu li jagħti palata lil min qed jaġi xi ħażin. Allura jekk pereżempju għandek l-iskwoters tal-armier ħadu l-art pubblika f'Malta, ara taħseb li il-ekit la gvern laburista si għamel xaħġa, għanzi jiltaqa maħħom jiffirma kontrat maħħom li sejħalli jom ikomplu fil-legalità. Da għu ma dana biex nadik eżempju zaħir, da għu għamna f-Malta. Feb daħim maħal għal-partit laburista di. Oċ met maħi għal-firmajdu kontrat. Għan għajdek għamut, għan komit. Doni, 2010 ittra mal-squatters tal-armir fl-2007, jidirri George Vella. U lejlit l-elezzjoni tal-2009, il-tajtu maħħom Dr. Joseph Muscat biex tassigurawom għabel l-elezzjoni t-Ewropej li intom sezzomom u tamlu l-affarijiet biex taġivolawin. Ġifieri, il-Partit Laburista qed jgħid li mhuwiex se jagħmel xejn għal dawk in-nies li serqu l-art mingħand il-Maltin kollha. L-istess ħaġa, pereżempju, tara irregolaritajiet, tara il-Monte Cristo, pereżempju, li issa wara li taħ palata in-nazzjonalisti u kiser kull irregolarità fil-qasam tal-bini, fil-hotels, f'Malta kollha, all right, da sur Monte Cristo, il-Labour Party ma jgħidx kelma fuq wara qabel l-elezzjoni, meta kien hemm Alfrezzanti, kienu jgħidu fuq u daċċaqnu l-ħin kollu. Issa xejn, għaliex? Għaliex il-Labour Party qed jagħmel l-attivitajiet kollha u ħafna mill-attivitajiet tiegħu għand il-Monte Cristo. U jiena nixtieq nara fdi anki għat-trasparenza u l-accountability f'Malta, x'dinija l-ikbar problema li xuż li għandna bħalissa f'Malta, trasparenza u accountability. Jiena pereżempju nixtieq nara kemm il-Labour Party, kemm il-Partit Nazzjonalista se meta tmorru d-dar, tgħidu fuq il-websites sagħhom għandkom kollha websites bih, eċetera. Ir-riċevuti tal-VAT, pereżempju, tat-tinet ta' taqali il-ġimgħa li għamiltu hemm tal-Kungress biex naraw kemm ħallastu tagħhom hemmhekk Toni bħala Partit Laburista. U l-Partit Nazzjonalista nixtieq naraw ukoll il-dinetta fuq il-fosos. Għax hemmhekk imbagħad tibda tara għax jekk l-affarijiet jitħallsu kif supposu kif inhu l-liġi, allura kollox korrett. U mbagħad tibda tistaqsi tieni mistoqsija minn fejn qed iġibu l-flus tagħhom il-partiti. Imma dik tkun it-tieni ħaġa. Hekk mhux qed jitħallsu, allura titħol dejjem il-problema. Skandu sociali li qed jissemma hija proprju minħabba l-flus. Arnold, minn fejn tiġibhom il-flus il-partiti? Minn fejn tiġibhom il-flus il-partiti?
Ma nafsaq sililo, ma xqet jonfum, għara, jittar għal-bir, għegħen, għandek, jina kalkulajt, li f'daw il-11 il-xar li l-Labor Party ilu bil-billboards illegalment fit-toro, u f'daw l-erba xur li l-Partit Nazjonalista ilu bil-billboards illegalment fit-toro, għax il-libi tajt specifikament li l-billboards il-partiti jissu għedhom fit-toro biss għal-35 ġurnata tal-kampanja elettorali li għada ma tħabriċ, u jissu għedhom fej ridu, meta jridu, kemm jridu, minnar ma jħalsu xejn il-mepa. Kalkulajt, billboard, kiku kellhom iħallsu għalih, iqum 1200 euro fix-xahar għall-kera. U kull stampa li għamlu ta' muskat bħal qumaluq ta' gonzi b'widneħ f'subaħ fin-nieru jew f'widneħ ma' nafx kif huma. Kull wieħed minn dawn l-istampi jqumu 250 euro. Jiġifieri jien ikkalkulajt issa 6 miljuni u 700,000 euro li kieku kellu jħallsu għalihom bejn ithom it-tnej il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. U din hija kurjużità li l-Maltin iridu jafu, nispera li jridu jafu, għax jiena nirrivolġi ruħi lejn dawk il-35% ta' Maltin indeċiżi, dawk il-35% ta' Maltin qed jgħidu li mhux se jvutaw u ngħidu lhom intom tridu li tkompli din is-sitwazzjoni. Jew tagħmlu skoss l-sitwazzjoni f'Malta billi verament tiskossja anke l-Parlament billi tivvota l-alternattiva. Arnold, fuq l-Europa u fuq din il-kwistjoni ta' John Dalli. Iva. Inti tafhom sew l-istituzzjonijiet. Iva, nafhom sew, jiġifieri il-kwistjoni qiegħda. Sew għamlulu? Skusi? Sew għamlulu? Illi l-Olaf. Jekk huwa verament dak li qed jgħidu, dak li qed jgħid Kessler, għax Kessler il-problema ta' Kessler issa aħna li ma rajna l-ebda prova. Kessler ta' kundanna lil danni. Il-mod kif kellem. Kważi kien sarkastiku f'kundanna karigo. Jekk kienu verament għandhom il-provi ta' dak li qed jgħid Kessler, iva, ma kellu xejn l-ebda għażla li fliri żenja. Assolutament, bil-fors. Għaliex inti ma tistax titlob flus għal-ebda pjaċir. Lobbyist jeżistu ir-reġistru tal-lobbyist, kulħadd ikel il-badge, jiġifieri mhix ħaġa ġdida, hija ħaġa normalissima. Però naħseb huma jibbażaw, imma ma rajniex il-provi u dan huwa unfair fuq Dalli wkoll, għax li Dalli ma jaf, jiena ma nafx li ma aħna qadna niġġieldu biex meta wieħed ikun akkużat taqtil ikollu avukat difensur miegħu meta fl-interrogatorju u allura Dalli ġa huwa kundannat mingħajr qalbis jaf x'inhu l-att ta' akkuża u l-att ta' imputazzjoni, naħseb l-avukat li għandek hemm. Jekk Minister Żball, jekk Minister Żball l-Olaf irrapportaw li iltaqgħu tal-anqas darbtej miegħu. Ekku. Jekk kienu veru, jiena qed nissuspetta li daw għandhom xi pata fjum l-ewwel emails, xi pata fjum tapes ta' telefonati, imma huwa bis-suspetti dan bħal tal-films da ġejna. Dan issa jiena naħna l-onus, il-peace qiegħed issa kollu fuq spallej l-Attorney General li naħseb jien irid dal-weekend ma jorqodx, irid jaġġel kemm jista' jkun biex tibda il-kompilazzjoni kemm jista' jkun ħalli almenu jew jiġi klerjat għax joħorġu l-provi, jew almenu jkun hemm bażi fuq xi proċedi, imma almenu jkunu nafu x'inhi. Jiena l-aħħar punt nixtaq ngħidlek huwa dwar il-ħatta tal-Kummissarju għax hija ħaġa importantissima issa għall-kredibilità ta' Malta. Għax ngħidlek meta tara il-gazzetti tad-dinja kollha, meta tiftaħ it-television ballaru li ktar programm popolari u jibda fuq it-Taljan u jibda jgħid almenu ha mhux aħna biss korrotti għandna anke l-Maltin issa, dawn huma affarijiet li jweġġawni bħala Malti, jweġġawni bħala politiku għax ximċafsin kollha niġu aħna nibdaw l-affarijiet, mela importanti li l-kummissarju li se jiġi maħtur malaj kien jista' jkun. Irid ikun kummissarju konsensuali li jaqblu fuq u Joe Muscat u jrid jaqbel fuq u Lorenz Gonzi, imma jien it-tarri ġan ta' għaw daw il-bieraħ billej u ġa jitkellmu biex jiddeċidu għax inkella se nagħmlu fi ta' mażetta ta' hekk aħna x'nalina se naħtru kummissarju nazzjonalist ta' bażi nazzjonalista. Biex jumbat sena u nofs oħra meta tiddekadi l-kummissjoni il-lejber jina ħiħuħet laburist. Sena għamlu l-lar disservizz l-Malta għal snin, għaxirin, għaxirin, sta snin twal fl-Europa. Tifat dina semmejni għaw kol u. Għalina l-ekirbat maħħax kondin u tajti.